Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia kompla joħroġ għonqu għall-Kelliem tiegħu għall-ġustizzja Jason Azzopardi li poġġa lis-suldati tal-Armata taħt investigazzjoni u akkużhom b'attentat taqtil ta' immigranti. Adrian Delia kompla jagħmel tiegħu din l-akkuża. Mistoqsi minn One News Delia dwar dan qal lill-Prim Ministru Robert Abela ma salvax l-immigranti. Iżda lejliet il-Ġimgħa l-Kbira ġew salvati aktar minn 60 immigrant minn dawn is-suldati li qed jiġu akkużati b'attentat taqtil minn Jason Azzopardi. Illum se nsaqsik, lest li tħares f'għajnejn dawn is-suldati u tispjegalhom għal xi ippermettejt il-kelliem tal-ġustizzja tiegħek Jason Azzopardi jakkużhom bi qtil volontarju fuq immigranti dan wara li inti mort tieħu ritratt magħhom dawn is-suldati. Lest li tħares f'għajnejhom Dr. Delia u tfehmhom għal xiex aċċettajt lil Jason Azzopardi li jmur jakkużhom bi qtil. Illi ta' ordni biex ma nsalvawx in-nies fil-baħar. Delia tenna l-appoġġ għall-kwerela. Soċjetà ċivili oħra għandha kull dritt illi tagħmel il-mistoqsijiet il-pożizzjonijiet u titlob l-investigazzjonijiet li trid. Imbagħad quddiem l-attakki fuq is-suldati, Delia rrepeta l-għajta ta' Simon Busuttil. Jien nażel Malta. Jien nażel pajjiżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.